Kif wasanna f'nofs l-ewwel ġimgħa tal-iskeda l-ġdida ta' Net Television, l-attenzjoni issa ddur fuq drama oħra li se tagħmel ritorn fuq dan l-istazzjon. Din id-drama Fattigi li se tibda fit-tieni staġun tagħha. Net News kellem mal-awtur Brian Muscat dwar x'għandhom jistennew it-telespettaturi f'dan ir-ritorn ta' Fattigi. Se jkomplu ftit l-istejjer li konna qed nagħlqu bihom is-sena l-oħra, ovvjament hemm ċertu affarijiet fej l-udjenza iridu jkunu jafu x'ġara u ma ġarax, ovvjament mhux se ngħid għax inkun qed intellef mis-sorpriża tagħha l-ħaġa, però wara li naraw dawk l-istejjer qishom jingħalqu ftit ħajinfetħu ħafna stejjer oħra. Kollox idur ma' 3 protagonisti illi għandna, 3 Fattigi illi għandna, però hemm ħafna affarijiet illi narawhom fil-ħajja normali ta' kuljum tagħna, niltaqgħu ma' sitwazzjonijiet illi jkunu drammatiċi kif nagħmlu fil-ħajja normali tagħna ta' kuljum, però hemm affarijiet oħra li huma iktar light, iktar Halloween illi niltaqgħu magħhom ukoll fil-ħajja ta' kuljum. Ġifieri l-idea hija li nkomplu kif konna s-sena l-oħra fejn qed nolqtu aspetti soċjali imma li n-nies jistgħu jidentifikaw ruhom ma' dawk l-affarijiet illi nkunu qegħdin nagħmlu. Brian Muscat qal li l-istorja se tkompli mal-karattri prinċipali iżda se jkun hemm ukoll karattri ġodda. Hemm kontinwazzjoni, jista' jkun li jkun hemm xi karattri ġodda, però mhux f'partijiet prominenti ħanajdu hekk. L-istorja tibqa' għaddejja, però ovvjament hemm ftit sorpriżi dwar ċertu karattri imma ma nistax ngħid iktar minn hekk. Fattigi x'għandar fuq Net Television nhar ta' Ħamis fit-8:30 fil-għaxija.